U ejja naqbdu l-Bibja fl-imkienu minn qalbna ngħidu ejja nippreparaw qalbna biex nċivu kelma friska għal dan iż-żminijiet li wkoll qed ngħixu u kelma ovvjament jekk hija l-kelma tal-Alla hija l-kelma għal kull żmien. Okay, kulħadd jgħid wara jagħmel qaddis, grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Jiena les nirċievi l-kelma tiegħek u għadtu għad iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Spiritu Santu irrevelali il-verità tal-kelma qaddisa tiegħek u biddilni, fejjaqni u trasformani bil-kelma qaddisa u eterna tal-mulej. Nirċievi issa stess f'isem Ġesu Kristu. Poġġu bil-qiegħda u ħammorru naraw skritturi bħala skritturi bażi. Skritturi bażi l-Apokalissi kapitlu 19 malajr. Apokalissi 19 dawn huma skritturi bażi, speċjalment meta nkun qed nagħmel serje. Ħafna drabi kolli messaġġ ikun uniku. Imma bħalissa qed nagħmlu serje ta' talim fuq il-profeta jew il-profeti u l-knisja profetika. Kulħadd jgħid warajja jekk ma tifhimx tibżax da ħad tifhem dal-waqt. U ħafna minnkom ħad tifhmux issa smajtuha kemm darba. Kulħadd jgħid jiena Kristjan. Jiena ta' Kristu. Jiena nixbaħ lil Kristu. Jiena parti mill-knisja ħajja ta' Ġesu Kristu. Jiena apostoliku, evangelistiku, bibliku u profetiku. Jiena lest mule qaddis li nkompli nikber fir-revelazzjoni ta' min jien fi Kristu u fis-sejħa li inti għandek sew fuq ħajti u sew fuq il-knisja li jiena nagħmel parti minna għal glorja tiegħek missier. Amen. Alleluja. Mela, Apokalissi kapitlu 19 vers 10. Vers 10 fejn jgħidek għax ix-xhieda ta' Ġesu hija l-ispirtu tal-profezija. Ix-xhieda ta' Ġesu hija l-ispirtu tal-profezija. Amen. Jiġifieri fejn hemm Ġesu, il-profezija suppost is flowing. Issa meta ngħidu profezija, il-profezija għandha ħafna kategoriji. Bħal manka hemm ħafna kategoriji ta' profeti. Amen. Saqsejtkom mistoqsija l-ġimgħa l-oħra u ħanerġa' nsaqsilkom illum malajr. Kemm minnkom temnu li jeżistu profeti folot, solidiku. Mela awtomatikament inti temmen li jeżistu l-ġenwin. Amen. Alleluja, mela mhux kull ħaġa li inti ma tifhimx tgħidilha mal-ewwel profeta fals. Amen. Grazzi mulej. Imma hemm indikazzjonijiet u hemm il-ġenwin lu la jeżisti l-fals bil-fors by default jeżisti il-ġenwin. Alleluja. Però ħanaraw. Mela il-Knisja ta' Kristu ħafna min-nies ma jirrealizzawix. Ħafna kattolċi ma jirrealizzawix, ħafna evanġeliċi ma jirrealizzawix, ħafna protestanti ma jirrealizzawix, ħafna pentekostali ma jirrealizzawix. Il-Knisja, jekk inti tgħid Knisja evanġelistika, ġifieri evanġelizzaw ħafna ħajfmuk. Jekk inti tgħid Knisja apostolika, ħafna ħajfmuk għalkemm mhux kulħadd ħajfhem l-istess ħaġa. Imma meta tgħid Knisja profetika, ħafna mhux ħajfmuk. Issa believe it or not, il-kelma profeta, jew profetiku, jew profezija, tinstema bil-bosta ħafna iktar mill-kelma pastor, raj, jew evangelist. Interessanti, jiena ovvjament nemmen fl-evangelist, nemmen fil-pastor, nemmen fl-apostlu, nemmen fl-allim, nemmen fil-5 ministeri. Imma xi ħaġa interessanti, l-iktar ħaġa li titkellem fuq għall-Bibja hija bosta fejn ħafna Kristjani għal inqas ħaġa li jemmnu fija. Basta nemmnu l-Bibja. Isn't that interesting? Jekk il-kelma evangelist, per eżempju, tisema darbtej biss fil-Bibja. Il-kelma pastor xi darbtej oħra biss. Il-kelma profeta fit-Testament il-ġdid biss, ma nafx kemm il-darba. Fil-Atti tal-Apostli biss il-kelma profeta jew profezija u hekk tinstema aktar minn 30 darba. F'ktib wieħed biss. Tifhem? Jiġifieri interessanti ħafna min-nies għax ma ġewx malma ma jirrealizzawx il-Knisja ħajja hija Knisja profetika. It's a prophetic church. Are you understand that? And if you are part of the church, that means you're prophetic too. Don't confuse prophetic with pathetic. All right? Tkammilx konfużjoni ta' differenza bej profetiku u patetiku. All right? U ħafna fil-Kristjani, ħafna mill-Kristjani fid-dinja b'kull rispett lehom sewwa huma patetiċi għax huma mejta u ma naxfa ma tara l-ebda frott tas-saltna fil-ħajja tagħhom u verament imbagħad isiru patetiċi inflok profetiċi.
Sewwa, hallelujah. Anyway, morru fi ktib ta' fit-tieni Kroniki 18. Tieni Kroniki 18. Din hija skrittura ċavetta. This is a key scripture bl-Ingliż. Għax il-profeta jew dawk li huma profetiċi il-Knisja, aħna meta ngħidu aħna qed nirreferu għall-Knisja. Meta qed nirreferu għall-Knisja nirreferu għalina. We are the church. Il-Knisja mhux il-binja ta' fejn tiġi. Il-Knisja int, il-poplu tal-Alla. Sewwa, mela jekk il-Knisja hija suppost profetika, il-Knisja suppost kontinwament tirċievi l-manna tal-Alla. Għalhekk Ġesu qal f'Mattew kapitlu 4, il-bniedem ma jgħix permezz tal-ħobs u l-ilmabis u laqqas il-persut u l-botir Sawa, imma jgħix b'kull kelma semgħuha li toħroġ, mhux li ħarġet, li toħroġ. Alla għal ħafna Kristjani mutu. Il-Alla ta' River of Love jitkellem. Għadu jitkellem. Għalhekk il-bniedem tal-Alla ma jgħix biss bil-ħobs u bl-ilma biss, imma b'kull kelma li toħroġ. U għada kemm tafu li Alla għadu ħaj? Allura għadu qed jitkellem. U l-kelma da toħroġ. U b'dik il-kelma jina inti irridu ngħixu, bil-kelma li għada toħroġ. Ovvjament dawk li intom ġodda, il-profeta u dawk li operaw bħala Kristjani ġenwini ma jistgħu qatt imorru kontra dak li hemm miktub fil-Bibja. Dak żgur. Sewwa, hallelujah. Jiġifieri l-ebda profeta, laqqas hekk daqbad il-profeti kollha flimkien, u anke jekk jaqblu flimkien, qatt ma jistgħu jiġu kontra xi ħaġa li hemm diġà miktub u stabbilit. Amen? Hallelujah. Grazzi mulej. All right. Mela, fit-tip ta' tieni Kronika kapitlu 18 vers 13 għandek il-Mikajja. Il-Mikajja huwa profeta tal-Alla li joġobni ħafna Mikajja. Infatti f'dak il-passaġġ kien hemm iż-żewġ slaten ta' Iżrael u ta' Ġuda li Ahab ried imur jagħmel battalja, imur jagħmel gwerra ma għandu kun ammonin, insomma, wieħed minn dawk in-nazzjoni ta' ninin. U Ġeħosafat għallu sejjaħ il-profeti tal-mulej ħalli tisma minn il-mulej, to hear from God, what God has to say, xandu jgħid il-mulej fuq għadin, bieċa xogħol. U ġew 400 profeta tal-Alla. U kollha gidbu. Il-nastrin, amen. Ħawadni ħanifmek. Kif jista' jkun? Because għax il-Bibja tgħidlek li daw kienu l-profeti ta' Iżrael. Issa nasnu għal għadija. U bdew jgħidu pratikament dak li jrid jisma' sultan. U ġi profeta wieħed li għalina mhux ħanejt dak li taħsbu intom jew laqqas irid ngħid xi ħaġa pożittiva, irrid ngħid dak li jrid Alla biss. Sewwa? U hawnhekk jgħid u jien sakemm Alla huwa ħaj, mu ħanejt xejn ħlief dak li jgħid il-mulej. Anke jekk tnigżek, anke jekk toffendik, anke jekk tiskomodok, dak li jrid il-mulej ħanejt. Amen? U dik hija l-Iskrittura. Allora kull min jitkellem verament f'isem il-mulej irid joqgħod attent. Li jitkellem vera x'qed jgħid il-mulej. To begin with, ma nistgħu qatt imorru kontra x'qal diġà l-mulej stabbilixxa fil-Bibja. U jekk naqbdu l-Bibja u nkejlu ħafna nies li jiġu f'isem il-mulej, sew kux profeta, sew kux assis, sew kux papa, sew kux isqof, sew kux evangelist, u jekk kux huma folozz. Or as they say in English, they come as a dime a dozen. A dime a dozen. Sewwa. Imbagħad għandek l-Iskrittura fej rajna iktar kmieni fej tgħidlek meta l-Ispirtu tal-mulej jiġi fuqek, meta l-Ispirtu tal-mulej jiġi fuqek, inti tinbidel f'persuna oħra. L-ewwel Samuel 10 vers 5-6. Meta l-Ispirtu tal-mulej jiġi fuqek, int tinbidel. Isimgħuni ħanirkom xi ħaġa ħwa. Lili ma tistax bħala Gordon, mhux bħala qaddej tal-mulej. Hawnhekk jiena m'iniex Gordon il-ħabib tiegħek. Hawnhekk mhux jiena dak, ras, jien m'iniex dak. Sewwa, jien m'iniex hawn dak il-ħin. Sewwa, jien anke meta marti tkun hawn preżenti u għalkemm bħalissa tara fuq il-YouTube. Sewwa, hawnhekk m'iniex żewġa.
Qed tifhmu? Hawnhekk jien dak li bħalissa Alla qed juża bħala vuċi biex jitkellem dak li Alla jrid. Amen, jiġifieri tħallat inti tista' tiġġudikani hawnhekk tiġġudikani fis-sens tarbilni għandek kull dritt. Imma tittarbalni issa fil-kuntest ta' dak li qed nitkellem. Once li ninżel minn hemm minn hawn mhux qed nippretka l-Vanġelu qed inxaddar il-kelma, għalkemm nibqa' Kristjanu nibqa' dak li Alla sejjaħ li nibqa', immissa dik id-dilka speċifika ma tibqax fuqi. Sewwa, u mbagħad tista' titkellem bħala Gordon il-ħabib. Qed tifhmu hawnhekk id-differenza? Allura meta l-Ispiritu tal-Alla jiġi fuq il-bniedem tal-Alla, irrelevanti x'taf min ministeru jew sejħandu, dak il-bniedem jinbidel, let's see it. Qed tifhem ħantikom eżempju. Kemm hawn minnkom intom meta qabel ma ġejtu River of Love, forsi konti tgħidu ma kemm jidher gbur kif jitkellem ġbejn, jitkellem straight forward, kemm ħanaru għalidejkom. Kajja, kunu onesti. U mbagħad sir tafni u qed tara kemm huwa right dan, jew kemm dħuli, kemm friendly. Kun onesti. Jew kellha sir tafni tgħid da qarbi li ħsibt. Imma vera, fil-maġġoranza jgħidu min jaħseb li m'għandna fejn naħseb xejn, għax jiena konvint. Min jien. Sewwa, it-tieni, meta jiena qgħod attejn, għax meta bniedem qed ixandar il-Vanġelu, taħt id-dilka tal-Ispiritu Santu, dak qiegħed hemmhekk biss ikun vuċi għal Alla u inti mhux miegħu għandek x'aqsam ma dak li qed jgħid. Issa meta nitkellmu jiena mmorru inti nieħdu kafè u whatever nieħdu buffet, dak imbagħad Gordon. Xorta b'rispett, turi rispett. Imma issa hemmhekk Gordon. Jew Mario, whatever. Doesn't matter. Imma ħafna għalhekk l-Iskrittura jgħidlek fit-2 Korintin 5:16 jgħidlek aħna m'għadniex narfu issa il-bniedem fil-ġisem, immissa niddixxernu l-bniedem fl-ispirtu. U peress li ħafna mhumiex malmin, allura jimmissjaw dak li Alla jagħmel u qed jipprova jagħmel fil-ħajja tagħhom. Do you understand? U mhux dak Gordon u dak kunu nlabu fl-imkien ta' skużi, jiena qatt ma labt miegħek. U anke kont xi darba tilab ma' Gordon jien minux dak bħalissa. Anke xi darba morna niklu l-kirxa fl-imkien, dak mhux miegħi kiltu. Dak ma' Gordon, it-tifel ta' Ginny u Donald inti tkellim. Hawnhekk mhux jiena mhux it-tifel ta' Ginny u Donald bħalissa jiena għaddejt tas-saltna biex inġib is-saltna tas-sema fuq din l-ar. Amen, ifmu differenza. X'inkella tispiċċa u hija l-dana fuq ta' dawn biex ballerina. Le minix ballerin ta' bħalissa. U nħobbu l-bale, imma jien bħalissa mhux il-ballerin, bħalissa jiena għaddejt tal-mulej. U qed nitkellem xi jrid il-mulej. U jekk ma tismax int, jew tirrebella kontra dak li mkien qed ngħid, inti mhux miegħi tidkollha toħodha mal-mulej. Amen. Dak mhux għalija biss qed ngħid għal kwalinkwa ministru tal-Alla, right? Halleluja. Mela, tkellimna il-ġimgħa l-oħra kif hemm profeti fil-Knisja. Ejja morru malaj, morru fl-Atti tal-Apostli malaj. Fl-Atti tal-Apostli, halleluja, ħafna mill-Kristjani, pereżempju, speċjalment li ma jomnux dak li jgħidulu bl-Ingliż the whole counsel of the word of God. Inti għandek ħafna Kristjani, mela ħanaqbdu l-Kattolċi b'kull rispett lehom il-mulej jħobbhom u nemmen li ħafna minnhom xorta ħajsalvaw jekk jħobbu l-Ġesu imma ma jistgħux jikbru għax fejn intom ma tistgħux jikbru il-verità. That's it. Full stop, ma tistax tikber. Tista' salva jekk għandek il-Kristu ma tistax tikber. Sewwa, issa. Hekk inti għandek il-Ġesu imma tmur knisja fej id-dona tal-Ispiritu Santu jixħduhom, il-ministeri, il-5 ministeri jixħduhom. Sewwa, eżatt, u għandek ċertu denominazzjonijiet hekk. Sewwa għandek Battisti, jekk mhux kollha ħafna minnhom, għandek ukoll xogħud Pentekostali, jekk mhux kollha ħafna minnhom. Jgħidu nagħmlu l-bibjetà. Sanafti, mela kif ħlif pastor, ma nisimgħux ma narawx. Profeti fejn huma, l-Evangelisti fejn huma, l-Apostli fejn huma. Tifhem? Le nagħmlu li jeżistu dan. Mħaqot għatten brother għaxem ħafna profeti folot. Alright, ma lejnet nistenna li għak biex tunin il-ġenwina. Għalla jbirek ħatmu ġenwina li jom. U ma biss ġenwin. Allora, it becomes a one-man show. Għattifmu għahwa. Hallelujah. Once again, the question here is not salvation. The question is how much you're going to grow into the fullness of Christ. Kemm inti ħatikber fil-pjanezza ta' Kristu.
Amen. Issa jekk inti tikkritika l-affarijiet tal-Alla hemmhekk qed poġġi lista jkun lilek innifsek f'periklu. All right? Hallelujah. Mela, ħammuru fil-ktib tal-Atti tal-Apostli kulħadd imur hemm, Atti. Hallelujah. Ejlu kellimni mulej mill-kelma qaddisa tiegħek. Atti kapitlu 11. Isimgħu vers 27. 27. Għalhekk jiena xi kultant meta jkollha jekkux fejqan, jekkux kelma ta' arfin, jekkux word of knowledge, word of wisdom, jew profezija, jiena ngħidlek issa rċievi, issa, irċievi issa, jew kellha irċievi issa. Mhux li wara pastor kista titlob għalija hemmhekk ħaduħu l-Gordon. Under the anointing you're going to have what God. U ħafna mid-drabi ma jkolli bdiet nabda nara l-ħadd joqgħod nitlob wara ħadd wara l-fellowship. Għax inkun għamilt xi sija u nofs niġi eżawst fl-ispirtu u tiġi tajja. U ma jkollix bdiet noqgħod titlob għalik. Anzi, pjabta snejlek aħar titlob għalija int. Qed tifhmu? Hallelujah. Amen. Mela. 27 vers 27 nara ġdid. F'dik il-ħabta xi profeti minn Ġerusalem niżlu Antioki, kulħadd jgħid profeti. Mela fil-Knisja kien hemm profeti. U mhux profeta, profeti bosta. Atti tal-Apostli 13 vers 1 fil-Knisja ta' Antiokkja kien hemm xi profeti u għallima. Mela fil-Knisja ta' Antiokkja tal-Atti tal-Apostli, jina ħanidkom aħwa, jina x-xewqa tiegħi u l-missjoni tiegħi hija li l-Knisja ta' River of Love tkun bħal tal-Atti tal-Apostli. La bħal Knisja ta' Ruma, la bħal Knisja tal-Amerika, la bħal Knisja tal-Ġermanja, bħal Knisja tal-Atti tal-Apostli. Fejn il-5 ministeri joperaw, fejn id-doni tal-Ispirtu Santu joperaw, fejn il-kelma tal-Alla hija qawwija, fejn in-nar tal-Ispirtu Santu jopera, fejn ix-xjadan jirtedu, fejn il-mart jaħrab. Halleluja, dik hija Knisja li Kristu bena. Amen. U ma kellux xi second, ma kellux xi forma oħra f'moħħu l-mulej. Dik l-unika Knisja Kristu bena. Issa naf li jħobbhom kollha, għax Alla jħobb il-kulħadd. All right? Ma jfissirx li għax li Alla jħobbok bil-fors u awtomatikament inti qed twettaq il-pjan tal-Alla f'ħajtek. Amen? Tħobbok, ma fax ovvja jekk inti tħobb il-libnu Alla jmissir jħobbok. Ma jfissirx li inti bil-fors qed gawdi dak li Alla għandu għalik. Amen. Jekk inti tmur ċertu knisja ta' ċertu denominazzjoni li jiġħdu d-doni tal-Ispirtu Santu, il-fejqan, il-fidi, għax baqalhom daw. Baqalhom is-salvazzjoni, mhux ħajmorru l-infern. Ħajmorru l-ġenna xi darba. U issa noqogħdu ngħixu qisna mmorna għaddejjin mill-infern. Amen. Hallelujah. Anyway. Grazzi mulej. Thank you Lord. Mela, qed naraw bl-aktar mod ċar u vers 6 li fil-Knisja kien hemm profeti. Amen. Mela mhux apostli biss. Kien hemm ukoll profeti. U vers 6 tajtek ta' kapitlu 11, kapitlu 13. Qasmu l-gżira kollha ta' Pafos u hemmhekk iltaqa' ma' wieħed ludi jismu Bar Jesu li kien profeta fals. Mela kien hemm il-profeti ġenwini u kien hemm ukoll anke dak iż-żmien il-profeti falozz. Amen. Halleluja. Imma jekk kompli daqra l-istorja, u for sake of time mhux ħanaqra l-istorja, il-profeta ġenwin, kulħadd jgħid il-profeta ġenwin. Jina I can't stand it, meta I can't stand it mħabba, għax nara kemm ignoranza, ġifieri noqqas tarfin. Meta jgħidu mal-mulej mhux imħabba dejjem hekk biss. Taf xi tfisser ħafna minn nies dik ġifieri Alla għall-mulej ħalik tagħmel li trid, titmejjel bih, tiżżufja ta' bafat qaddisa x'Alla jħobbok xorta waħda. Sewwa, ma jarawhom ġew il-passaġġi fejn il-profeta talab in-nar tal-Ispirtu Santu niżel mis-sema u għamal il wieħed profeta fals? Ma jarawhomx il-passaġġ ta' qabel kapitlu 11 u kapitlu 10 fejn Alla kiel xi ħadd bid-dut u daru għalih id-dut dak li kienu kielu. Ma jarawx fejn l-Ispirtu tal-Alla niżel fuq tnejn Ananija u Safira u dak il-ħin stess saru dead corpse. Kemm ma jarawx affarijiet fil-Bibbja ħafna nies basta jgħidu jien nammenta fil-Bibbja. Għalhekk ħaniftaħar fil-mulej. Għalhekk jiena nemmen li ħafna Kristjani well-meaning u nemmen li forsi xorta ħajsalvaw minnhom ħafna għadhom qatt ma raw Kristjaneżmu f'Malta.
Kristjaneżmu ma, Kristjaneżmu. Tifu? Raw biċċiet tal-Kristjaneżmu. U għalhekk meta darba ma nafx fl-imma sena eżattament kemm ilu, ilu xi 13 sena. Meta konna għadna fil-bidu, konna bdejna għal-gżira fil-Ruderġan, kien hemm xi satanisti attakkaw il-River of Love u tafaw iż-żeba u poġġew posters u poġġew lili nisfen, halleluja, u għamlu li iktar reklam u kemm ħadd pjaċir, praise God. Halleluja. U kiteb litra u fl-aħħar iffirma Satana. Ara miskin ta' kemm kont importanti, għamel 5 faċċati jiktibli. Anyway, anyway, kienet bis-segretar minn satanist. U xi ħaġa li għalli u nagħti glorja lil Alla lej, għalli għadi, għalli li l-Evanġelu qed tippretka int, u da kont għandna kif ġejt minn Malta. Kien għalli ilu ma jinstema f'pajjiżna minn mindu San Pawl l-Apostlu ġie. Issa fl-ittra għala l-ħama, ma maqax naqra ngħajja dik. Because I didn't want to give voice to that. Amen? Imma meta għalli kemm ħallu da, qed inkoraġġini. Thank you. Thanks for your encouragement. Qed tifhmu? Hallelujah. U għalhekk River of Love f'Malta hija msemmija ma' Malta kollha. Għalhekk ħafna jgħidu intom ta' dak l-irqiq. Hallelujah, pa' jgħidu li nirqiq. Praise the Lord. Imna la tkunu intom għax ma nistax neħxin jien kollu rqiq. Grazie. U m'għandix nippjana li neħxin naqas. Hallelujah, thank you Jesus. Hallelujah. They continue to speak that I am thin, slim and good looking. Thank you Lord. Hallelujah. I agree. Anyway, mela, isimgħuna fi ktib tal-Apostli kapitlu Efesin 2. Efesin kapitlu 2. Vers 17. Isimgħu xi tajt l-Iskrittura. Verse 19. Hallelujah. Qed tieħdu pjaċir? Hallelujah. Għalhekk ma għandkomx aktar baranin frustieri imma intom issa ċittadini flimkien mal-qadisin u n-nies ta' dar ta' Alla. U mibnija isimgħuha versu 20 isimgħuha. Aħna il-Knisja vera, kulħadd jgħid il-Knisja vera, mibnija fuq is-sisien tal-Apostli, l-Apostli fit-Testament il-Qadim u fit-Testament il-Ġdid. Apostli fit-Testament il-Ġdid. U tal-Profeti, il-Profeti tat-Testament il-Qadim u Testament il-Ġdid. Issa, naf li aħna mibnija fuq il-Profeti tat-Testament il-Qadim għax Ġesu ġi wettaq il-profeziji tal-profeti. Imma ħafna ma jirrealizzawx li Ġesu Kristu fi ktib ta' Mattew jgħidilna, Ġesu fi ktib ta' Mattew fit-Testament il-Ġdid taħt il-grazzja jgħid jiena ħanibatilkom apostli u profeti. Mela, it is, thank you, you got it. It is an ongoing thing. Alla ma waqafx jibat profeti, Alla ma waqafx jitkellem bil-profesiji, Alla ma waqafx jibat il-qaddeja tiegħu. Issa mhux kull minnu profeta joqgħod jgħid jiena profeta ta'. Infatti believe it or not, ħafna minn nies li jakkużaw li huma profeti folot, saqsu huma profeti. Infatti mhumiex profeti folot, huma rajja folot, jew għalliema folot, jew Kristjani folot, jew anka evangelisti folot. Kif? Kif se jkun? Ħammorru mara fil-Skrittura. Halleluja. Morru per eżempju, morru fi ktib ta' it-2 Korintin kapitlu 12. It-2 Korintin kapitlu 12. 2 Korintin kapitlu 12. Isimgħu xi tajt vers 11. Verse 11. 2 Korintin kapitlu 12. Skużawni, kapitlu 2. Excuse me. 2 Korintin kapitlu 2, 2 Corinthians chapter 2, verse 11. Jgħidek, biex ma jelibnix ix-xitan għax nafu u ħafna qsibiet jew. I think I have the wrong scripture here. Imma ma importax. Li jew għatejt, Pawlu li jgħid hawnhekk, jgħid li hemm aħwa folots. Jgħid hemm Kristjani folots. Galatin kapitlu 2. Galatin kapitlu 2. Vers 4. Iżda minħabba f'xi wħud li jridu jiżattu
aħwa folots li ndaħlu blajet biex jissindikaw il-libertà tagħna. X'qed jgħid Pawlu? Ħalli nibda nagħmel aħna nitalmu, kulħadd jgħidlu mulej għallimni bil-kelma tiegħek. Mela number 1, ħalli nitalmu, kemm minnkom tridu titalmu? Jiena ma niqafx nitgħallem dejjem tibqa' titgħallem. Amen. Taf kemm taf dejjem titgħallem. Mela number 1, ħafna mid-drabi meta nara pereżempju fuq Facebook, jew nkella anke fuq YouTube u ma ngħidilkom ma noqgħodx nara dawn il-videos u balħaq inti fakkarni xi din kelmi. Bissir da. Ħafna għadu għax ikun hemm xi ħadd ma jaqblux miegħu, u mal-ewwel timbrawh profeta fals. Number 1 dak ma jklejmjax li huwa profeta. Tifhum mela ġifieri ma nużawx il-frażi profeta fals daqshekk loosely. Sewwa, però ħaniedu hekk. Ħanibdew mill-ewwel kategorija. Li l-iskrittura titkellem fuq Kristjani folots. Hemm Kristjani folots, false Christians, false brothers, false sisters, false. Ovvjament, fil-ktib ta' Mattew kapitlu 7, vers 15, morru wara għadi, għax din intriguing dell-iskrittura. Mattew kapitlu 7, Matthew 7, vers mux ħanaqra l-kontest kollu, Matthew 7, verse 15. Verse 15. Iftħu għajnejkom mill-profeti folots, ġifiri moħkom hemm oqgħodu attenti. Issa isimgħuni ħaġa ħwa. Naħseb li ħadd ma jqum fil-għodu jgħid mulej kemm nixtieq insir profeta fals. Għaw xi ħadd xi darba tal-abadi? Jew kemm nixtieq insir Kristjan fals. Fals xi tfisser? Fals mhux għax inti tilbes l-ingravata jew għax tilbes xi t-shirt bit-toqob ta'. Qatt ma tagħmel l-ebda tibda discerniment mill-qoxra. Forget that. U qatt ma tagħmel discerniment għax persuna x'jilbes jew xi suq jew fejn joqgħod. Għax kieku Abraham żgur fals għal ħafna Kristjani. Sewwa ħafna mill-profeti u mill-slatin kollha jaqtawhom barra. Sewwa ġifieri qogħdu attenti għax ħafna mid-drabi fl-esperjenza tiegħi ċertu nies moħħkom hawn li maqdru ċertu nies li jgħidulhom b'folots ħafna mid-drabi huma nies li ċaħdu il-kunsill sħiħ tal-kelma tal-Alla. Mhux fid-deċma biss ma jemnux fil-fejqan, ma jemnux fil-mirakli, ma jemnux fil-profeti, ma jemnux fil-apostli, hemm ħafna fajt ma jemnux, u inti forsi mort hemmhekk għax dawk ma jemnux folli. U mhux dik biss tispiċċa tsir tinduna ma jemnux. Mela stenna ftit. Hawnhekk Ġesu qed jitkellem. Iftħu għajnejkom il-profeti folots, għax dawn jiġu għandkom libsin ta' naċ. Kulħadd jgħid libsin ta' naċ. Interessanti għaliex ħafna tifittxu il-profeti folots hawn. Meta l-profeti folots qegħdin hawn. Il-profeti folots ħafna mid-drabi mhumiex fuq il-pulpiti, jeżistu kollox jeżistu fil-ħajja. Imma kif isir bniedem profeta fals? Jekk intom taqraw Mattew kapitlu 24, morru qraw sew, għandek minn vers 1 sa xi vers 10, sew 11-13. Ġesu jwissi li ħafna jitqarqu minħabba ribellioni. Minħabba l-offiża. U meta inti tibda temmen il-gideb tiegħek stess, taf x'issir? Profeta fals. Kemm hawn profeti folots ma saqaj ħafna iktar milli jaħsbu. Għax l-Ispirtu Santu qalli biex nitlaq. Il-biża tal-mulej jinżel fuqek. Għaliex mettilhom xi knisja li inti offenduta. Milli twaħħal fl-Ispirtu Santu li ma tmux li qatt ma tara weċċ Alla. Kieku dak il-kliem
Nibża ngħidu jien. Nibża ħafna ngħidu. Aħjar ma tgħid xejn. Għax għejd li jissajent li l-min hekk li l-Ispirtu Santu qallek, f'daqqa waħda tiskopli ma kien l-Ispirtu Santu xejn. U għejd li fejn ħadd infirex dik. U inti tasal quddiem Alla u jgħidlek lilek ma nafekx. Ja persuna jew għaddej li tagħmel il-ħażen. X'taħseb li huwa l-ħażen? Ħażen mhux li tmur toqtolta u tissaq xi bank. Qed tifhmu? Ħanejkom profeti oħra folots. Għażis aħwa, please, qed ngħidilkom f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret fuq l-awtorità tal-kelma tal-Alla. Ipproteġi qalbek mill-gburija. U ħafna minn gburi ma jafx li hu gburi, jew mini gburija ma jafux li gburija. Jekk ħanamilkom test malajr biex inti tkun taf jekk intix gburi jew le. Kemm tobdi l-mulej malajr? Kemm tobdih malajr il-mulej int? Taf xejn l-iskrittura hawn? Li meta xi ħadd iħares lejn il-mera. U kif iħares lil hemm jinsa xra iqarraq bih innifsu. M'għandek l-ebda bżonn la saħħara biex tqarraq bik. U laqas profeta fals, in stess issir kandidat fals u tkun qed tgħix bil-qerq tiegħek stess. Għodu attenti ċertu nies li jikkritikaw nies tal-Alla. Għax ħafna minnhom huma maqtuwa mis-siġra, maqtuwa mid-dilja. Kif pastor? Jagħmluha ta' orrief u ta' mħalfin. Jiġġudikaw nies tal-Alla meta huma stess laqqas huma parti minn knisja li hija soda, jew hija safja, jew hija healthy. Huma wolves kif jaħdmu l-pup. Joperaw waħedhom. Il-pup jopera waħdu. U fuq il-Facebook hemm minnkom għandkom lil-pup għamiltuhom friends. Issa narikom tibżax, issorin il-Facebook u narikom l-huma. Bla tlaqli. U ċertu sites ta' Christian books għodu attenti meta tagħmlu la like. Għax mhux Christian books dak ikunu kodba kontra Kristjani oħra. U mbagħad tibda tinduna kif bdija l-Knisja da? Ħadha kontra l-pastor, ħarba minn nies u beda Knisja. Dak huwa profeta fals. Dak huwa xogħol qarriq. That's it. Għodu attenti. Ħanejdkom aħwa. Il-bieraħ għadni kif rajt video u d-dispjaċini ħafna. Bniedem tal-Alla kbir. Tal-mulej li jiena nammira. Wara kollox is-sejħa tiegħu ma nbidlitx għax daqqa waħda ddivorġjat martu. Nfakkarkom dik. Ikun hemm raġel tal-Alla u mara tal-Alla u jekk martu iddivorżjatu u telqitu ma jsirx raġel fals daqqa waħda, speċjalment li laqa la biela, la sawwata u la jinnaf u laqqa samel xi embezzlement ta' xi flus jew hekk. Avolja saru dawk l-affarijiet u kien hemm min nidem. Kien hemm persuna kbira ħafna jafuh li l-mara tiegħu u sseparaw u llum il-ġurnata taqdem flimkien grazzi mulej u l-bieraħ bdejt nitlob għalihom dawn minn huma biex Alla jirrestawra żwieġ tagħhom. Mhux ovvjament int għandek ministeru li qed jeżżes il-pajjiżi tad-dinja mhux ix-xitan wieħed jiġu s-sisin kollha tal-infern. Issa, iva aħna nifilħu kontra, għax għandna dik is-saħħa u awtorità li ġiet mogħtija lilna minn Kristu, imma l-qerq, il-periklu tal-qerq mhux għad-dinja, il-periklu tal-qerq hija l-Knisja. Għax din il-mara tiegħu bħalissa ta' xettejt li konsultat l-spiritual leader tagħha. U qalla okej, qalet hi li tista' tiddivorzjah il-żewġa. U ma għandha l-ebda bażi skritturali biex iżewweq. Aħna kellna hawnhekk kopja. Kopja tal-mulej. Jħobbu perfetti moħat. Il-mara telqet. Kienet ilha tgħid minn snin li dan huwa żewġi li Alla qal li huwa żewġi. Imma semat spiritu ħażin. Qarriq u qarqbija u ħarbet.
Jekk int miżewweġ fi Kristu, int ma tista' tinħall qatt. Tgħid li ma qalbi passer għalkemm laf di la dal-passer partikolari u laqas il-koppja partikolari ma kienx l-ebda minnhom il-każ. Għax il-qerq qed jikber aħwa. Anke jekk tgħid li ma jekk il-kelma titkellem fuq żwieġ ħażin. Jekk marti jew mara Alla taġi raġel tal-ieħor taqlibha lil żewġu jew żewġa jaqlibha lil martu, ħana minn marriage counseling hawnhekk. Ma jfissirx awtomatikament taqbad u titlaq. What about jekk dak ir-raġel forsi żbalja? Qed ngħidilkom f'daw iż-żewġ każi mhux il-każ. Xi jitrob il-mulej minnek l-ewwel? Rekonċiljazzjoni. Kif tista' tippridka int id-dinja rekonċiljazzjoni li inti ma kontx kapaċi tagħmilha int l-ewwel nett? Imma jisimgħu l-ispirti. Spirti familjari u jsiru profeti folots with a big smile on their face. Il-mulej iħen għalihom. Raġel, well-meaning, fil-Knisja ta' River of Love, kien ilu sena jiġijaw, issemmu ħadd u semmu x'ismijiet, għax Alla xorta jħobbu u xorta jħobbhom u jħenna lihom. Issemmu l-ħadd. Wara sena jiġi u jgħidlina ħanitlaq mir-River of Love. Jekk inti temmen li dinja Knisja Apostolika u Profetika, you better understand what you're talking about. U jiġi għajdli għax il-vuċi għarkli biex nibda Knisja. Għax meta saqsajtu għatlu inti tista' tgħidli xi konvinċik taqbad u titlaq meta inti l-istess xogħol li qed tagħmel bħalissa stajt għamiltu faċilment River of Love. Għax ma semawx u ħanejda bow li pajjiż ħieħa jisbaħħa għalkemm ħan irreferi għall-ebda sem la issa fuq il-pulptu u laqqas wara. Ħalli marti weġġa l-ħadd, imma ħadd itgħallmu. Wissejt anka kopja oħra minnhom qedlu ħadd tagħmel żball kardinali u serju. Ħadd poġġi żwieġ tiegħek on the line, illum iż-żwieġ spiċċa, totali, il-mara ma tixtaf balla. Basta Marja m'hemmx xogħol ta' paster għax qabbat un ponta lilu nnifsu. Għax vuċi qaltlu. Dak li ġej li vuċi qaltlu. Vuċi qaltli. Meta għajt miegħu, well-meaning, lovely, precious, jekk taraħ tgħid kemm għandu loving da, kemm hu loving dal-brother. He is loving, but damn. Għetlu, imminti, inti għak temmen li Alla ħawlek, u nemmen li hemm sejħa fuq ħajtek, imma taġġilx. Kull milek sena għalaqtom fil-mulej. Għadak għad ma kont kapaċi tagħmel kors wieħed bil-qeda u tisma' u tirċievi. Għadak għad ma kont kapaċi taqdi x'imkien fil-Knisja. Ħansir pastor. Le maħna ma nsejħulhomx pastor ta' ix-xogħol qalbi. Pastor mhux titlu, pastor xogħol. U x-xogħol qed tagħmel ma' pastor. U jekk appuntajt lilek nifsek għadek sissa u salum il-ġurnata u sa din il-moment out of line and out of order and in pure rebellion. U il-kelma, u vera sweet. U vera sweet, unħobbu mandi xej kontra tiegħu, mhux ħansemmilkom minnu. Imma dik li għalli għax il-vuċi qartli, inħoss dal-vuċi xetlu, imma jimtu xi konvinċna il-vuċi ħassejt vuċi tgħidli. Allura l-vuċi tiegħek inti l-vuċi waħda li smajt ħatmur kontra l-vuċi sejħa ta' bibja u common sense. Biex issa d-diżastri li saru wara Alla jaf, u jien nafu kol 50. Meta inti għandek nies jaġixxu bekk, isiru profeti folots, għax qed jaġixxu f'ribeljoni. Meta taġixxi f'ribeljoni u meta jkun hemm Knisja vera tal-Alla, kulħadd jgħid Knisja vera tal-Alla. U taġixxi b'ribeljoni, il-ġudizzju tal-Alla tiegħek ikun kbir, bis-serjetà ngħidilkom. Mhux qed ngħidilkom għax mhux Knisja oħra li imma qed ngħidilkom fis-sens li jekk inti Alla beda xogħol qaddis, glorious, profetiku, apostoliku, u inti you mess around those things, you will be judged for it. Ma Alla jħobbni tal-Alla ma jġġudikax. Li ma Alla s-servi qalbi tiegħi. Tal-Mickey Mouse ta' Hollywood. Ngħidlek aqra ktib wieħed biss. Ħadd tal-apostlu tkun taf Alla jġġudikaj. Imma Alla xorta anke jekk jiġġudikak, xorta jħobbok, l-ewwel jipprova jġġudikak to get you on track.
Amen? Hallelujah. Don't mess around jaħasra with things li huma holy. Proteġu qalbkom. Proteġu qalbek, moħħok, ħsibietek, proteġġihom. Hallelujah. Daw ikunu libsin tanaċ, minn ġewwa jkunu l-pub ħattafa u jibatulek Facebook friendship biex inti tagħmilhom friendship accept. Ħalli mbagħad joqogħdu jibatulek il-valenu u inti toqgħod taraħ u tintela valenu u tispiċċa dak il-pub u ġi l-pub jaħtfek ħattafa. Lilek iġi jgħid alla lilu ma jiġix jgħidli. Għax ir-raj taf x'jagħmel jaqbad il-bastun jagħtih xaba lil-lupu. U jekk ma jkunx bastun letterali, jkun bastun tal-kelma talla li nredlu għadmu. Ħalli forsi l-ħalmu leħ inna leħu jiġi f'sensijak qabel ma jintilef. Imma lilek isibek naġa, u inti tgħid kemmu ħelu da kemmu ktuli. Mel inti bnidem talla titċek jekkux vera ġenwin talla xo tħuli. Ħanedilkom xi ħaġa li għandha tixxukjakom. Jekk intom tindunaw ix-xitan nimkien fil-Bibja ma jolli leħnu. Imma kemm darba jolli leħnu Ġesu? Għax dak jgħajjat jiena jdejjaqni dak jgħajjat. Mhux vera daħi mhux talla dak jgħajjat. Għal minu trux tajjat trid. Amen. Il-nota. Ix-xitan qatt ma jċanfar, ġinu notaw. Ġesu jċanfar. Morru għaraw l-atta tal-post li tara jċanfarx. Morru għaraw l-apokalissi tara Ġesu jċanfarx u jgredhomx il-knejjes. The problem is that many have never met the Jesus of the Bible. They met the Jesus of Rome. They met the Jesus of America. But they've never met the Jesus, the Lion of the tribe of Judah. Hallelujah. Qalbi, Alla għandu ordni. Toġbok u ma toġbokx, inti f'dik tittopera. That's it. Alla mhux Alla tal-konfużjoni u tad-diżordni. U taf x'ikunu profeti follows ukoll. Meta ħa ngħidilkom aħwa, għax l-Iskrittura tgħidilkom fit-tieni Timotej kapitlu 4 vers 4 sa 3. Bil-kontra. 3-4-5. Tgħidilkom li fl-aħħar ta' żmien xi wħud jagħtu id-denar spirti qarrieqa. U għaliex għatu spiritu għadri, ħanirkom aħwa, jekk inti għad fitta xi ħadd biex jgħidlek dak li inti tixtieq tajt, inti diġà mqarraq. Jekk inti għad fitta xi ħadd biex jgħidlek dak li tisma', inti jistħoqlok il-qerq. Inti sirt kalamita għal-qerq. Inti tkun bniedem tgħidlu mulej! Ħajsir minni skont kemm jekk xi trid. Ikolli nkun pregnant bil-Messija, all right. Hekk qalet Marija. Femeta? Le. Seta femeta dak il-ħin li Alla tal-univers kien ħajt wila ġafija? Alla li krea l-klassi u l-montanji u l-mostri kollha ħajsir bniedem u jkun ġaġufa. Femeta Marija? Le. Għasandu dubju għet li ma femdix. Imma laqwa li ħajsir minni skont xtejt il-kelma tiegħek. That's it. U jekk jiena nimxi fuq skont il-kelma tiegħek. Fil-kontest, fl-istess spiritu għaddis tal-Alla ta' ordni, ta' dusija, tal-biża tal-Alla, ta' dak li huwa sew, righteous, I will be fine. Amen. Hallelujah. Il-profeti Foloz, għallima Foloz. Fit-tieni Pietru kapitlu 2 vers 1, Pietru jwissi li fostkom tkun hemm, jgħid ikun hemm, ejkun ħadejt fostkom. Mhux fuq il-pulpti, u laqas jgħid mexxejja jgħid fostkom. Hemm profeti Foloz fuq pulpti iva. Imma dawk huma l-iktar nies faċli tiddixxerni li huma Foloz. Għaliex? X'ma jippredikawx il-Ġesu. Il-profeti Foloz fuq il-pulpti verament faċli biex tinduna bihom. Għax jew nippredikaw xi dera, jew nippredikaw xi vjaġġ, jew nippredikaw xi ġita,
jew nipritkaw xi tombla, jew nipritkaw xejt il-Papa, jew nipritkaw xejt il-Apostlu tiegħi, jew jipritkaw xi dak huma l-profeti folots. That they come and die, doesn't. Dak faċilissimu, tkun taf naqra Bibja faċilissimu. You can detect where are they. And there are a whole movement made of them. Tgħidli mamsika nadaw. Qalbi li kuverjavu l-Bibja laqqas jibqa' assis u jieħed. Għax il-assis ma jeżistix fit-Testament il-ġdid. Zero. Dak il-Ministeru spiċċa mat-Testament il-qadim. Jekk tħobb il-verità, welcome to River of Life. Jekk le, it was nice to see you. Hallelujah. Amen. Grazzi Ġesu. Mela, għalhekk inti ħafna jiddispjaċini ngħid imma ma jiddispjaċinix li ngħid. Jiddispjaċini sa ċertu punt. Għaliex għax inti meta għandek nies jgħidu għax il-Knisja tagħna tgħid. Il-Knisja tagħkom ġifieri n-nies jew il-binja, jew il-ġisem. Il-Knisja għall-nies. Anke jgħidha l-Apostlu hija xorta nies għadu. Xorta personadu. Anke jgħidha l-profeta l-ikbar wieħed fostna, xorta għadu b'nies. Jekk qed jgħid xi ħaġa li tmur bl-aktar mod assolut kont tal-kelma qaddisa miktuba tal-Alla, dak huwa profeta fals. Li f'Malta għandna ħafna minnhom. Imma peress li għandna poplu miskin u l-kelma tal-Alla ma jafuhiex, allura jiġu faċilment iżvijati. Amen? Halleluja. U għalhekk jidhru fuq stazzjonijiet ta' xejn. Għax m'hemm xejn ta' sugu. Għax iridu jimlew programm biex xejn. U ta' xejn tieħu. Grazzi. Halleluja. Mill-frott tagħhom tarfuhom jaqgħu jiġbru għeneb mix-xewk, imsammen wien. Ħankomplu. Mela għallima folots, mela għandna Kristjani folots, profeti folots, għallima folots. Apostli folots, 2 Korintin kapitlu 11, morwen. 2 Korintin kapitlu 11. We are learning, we are building. Amen, qed nibnu fuq il-kelma talla, kulħadd jgħid, jiena nibni fuq il-kelma talla, praise and worship team, you come please. Jiena qed nibni fuq il-kelma talla. Mela għal dawk li jqogħdu jgħidu għax daw profeti folots. Qalbi biddelna għad-diska. Għaw apostli folots, għaw kristjani folots, għaw għallima folots, għaw rajja folots. Pero once again, unbat it-torina il-ġenwin. Fejnu il-ġenwin. Amen? Mela, skont it-2 Korintin, kapitlu 11, vers 13, morwe. Grazzi mulej. Ħanabda minn vers 12, ha? Dak li qed nagħmel nibqa' nagħmlu sabiex naqta l-okkażjoni lil dawk li qegħdin ifittxu l-okkażjoni biex f'dak li huma jiftaħru bih jinstabu bħal maħna. Dawk l-apostli folots ħaddiema għarrieqa ibidlu lilhom infushom f'apostli ta' Kristu. Mhux ħaġeb għas-Satana stess jitbiddel f'anġlu tad-dawl. Mhux anġlu tad-dlamta, anġlu tad-dawl. Dil-ġimgħa, dil-loħt li kellha mis-sena kienet imut u ġildet għalih u li t-tobba bdew jgħidula li papa ħajmut u s-saq ta' isek u prepara l-funeral. Kellha ħolma x'kienet jew viżjoni dik. Ħolma kienet. Viżjoni. U fil-viżjoni qalet li rajt il-Ġesu korreġinja kiena rajt il-Ġesu fil-viżjoni u rajt il-xi ħadd forma ta' Kristu jaqbad il-papa itija daru, jidħol ġo grada u sabbata u jimxu bih. U ovvjament li kieku ma kellix ispirtu Alla u m'għandix ħarfien tal-kelma kien taħseb ara l-papa ħadu Ġesu. U mbagħad ġara. U mbagħad hi qalet, oj, da mhux Ġesu, Ġesu ma jagħmilx hekk. U x'ġara meta tagħmel dej? Id-dizindegraw saret kollha sewda. Ħanejdikom aħwa, mhux biss jeżistu Kristjani folots, mhux biss jeżistu apostli u profeti u għallima folots u rajja folots, jeżistu anka deriet li jidhru ta' parti ta' Kristu u jkunu id-demonju. Darba l-gżira ġew l-imsida,
U għalhekk nemmen anka li saftit ilu kien ikonna karnival Malta, Birżebbuġa, tad-dera tal-Madonna ta' Porsi, u tagħtih il-bambin f'idejha u kulħadd joqgħod jippassja l-bambin. Ma kien hemmx karnival ikbar minn dak ġo Malta. Karnival tal-mistħija u tad-dak. U jiżżuffjettaw balla b'affarijiet qaddisa u jkunu huma mimlin demonji. Iva sawet, mimlin demonji. Sawa? Mela Alla ħajerġa' jsir bambin għal min? Għal xi ħadd imtektek minn Birżebbuġa? U għattam seken sisters, not sisters in Christ, imma sisters of Rome, imorru. Give me l-bambin ħanżomu naqajjen, please. Għat attenta xaqalek, għat attent, ma jmux biddillu l-ħarqa. Daw għandhom, daw, mux tal-lim qarqa, daw law, moħħom ħatafu l-om ix-xitan, hijacked. Hijacked. Alleluia. I feel the presence. Wake up in Jesus' name. Kif titkellem pastor int? Nitkellem kif jitkellem Ġesu u l-profeti talla. U jekk ma tafx kif jitkellem wara qada dik il-Bibbja li tiġġorret tra fuq l-iskaffa tiegħek. Sewwa? Min iħobb l-Alla jobod dak li huwa kontra Alla. Min iħobb il-Kristu jobod dak kollu huwa kontra Kristu. Le ma nħobbx kollox u ma nħobbx kull ma nisma' u kull ma nara. U kull ma nisma' u kull ma nara narblu bil-kelma qandix Alla. Amen? Sewwa? Ġesu, ir-reali, jekk jidillek irredek u inti tindem u ssir vera ta' Kristu. Amen? Imma niftakar kelli esperjenza darba l-imsida, kont mortan familja, u dil-familja kif tħalt kurutur, u fuq din-naħa kien hemm kollu statwi u xamat, fuq din-naħa fil-kurutur, statwi, xikla xkaffef, statwi, make sure li għanna għaddizin kollu. Statwi. Umbat ħalt, ma l-ħajt kien hemm qisu mikrofon ta' slala bil-maqlub, fuq ħdej il-qaddizin ovvjament. L-statwi li huwa paganizmu u skont iskrittura Apokalissi kapitlu 21, vers 8, u tgħidlek anke kapitlu 9 tal-Apokalissi tgħidlek li min jadura l-istatwi qed jagħmlu jadura ix-xaten. Anke jekk jadurom id-demon, anke jekk jadurom il-Papa qed jadura x'jaten. Għal-Papa ma jinbidlux isiru ta' vera. Sewwa, u f'daqqa waħda, kif nidħol fih, dan raġel, il-Kamra tas-Sodda ħarġuha fil-kċina. Statwi oħra fil-Kamra tas-Sodda. Da miskin kollu, sħajjaltu l-azzru. Kollu mdawwar b'ċaret ta' dmija u dbenġil ma' ġismu. U batalija konna fil-bidu meta kont qed niġej Malta biex nitlob għalih. U konna jina u brother ieħor. Madux Malta dar raġel minn kien jaj. U għetlu, u għallina tidilli l-Madonna, Ġesu u x-xitan. Għetlu xini jena, għetlu xtara esattament. Għalli xikultan tidder il-Madonna fuq is-sodda, tidillu fuq is-sodda. Li ovvjament miex Marija Ġesu Kristu. Tidillu fuq is-sodda. Għallu ma tad-dur, min wara jkollha dem bikraħ, dem twil. Għetlu għalbi dik miex Marija, da. Għetlu anka Ġesu jidillu. U meta u għak joġbok isawtu. Għetlu jina, għetlu tista tinħeles, nista nitlob għalik u Ġesu jaħilsek. Għetlu ma tittamil tindifa da din id-dar, ta' xint għandek hawnhekk bejta ta' demoni. Għalli mala, għalli jekk n-neħħi u xiwed minnom isawatni. Umbat għaxetlu għek, għalli jitlaq li barra, għalli ma dakx jitlob għalija. Għalla bis jafsar minnu. Esimawni, mela mux bis ta' post li bolot jisaw ikunu.
u laqqas biss profeta folos. Jista' jkunu dariet ta' Kristu u li ma jkun Kristu xejn, u ħafna mill-Kattolċi mhumiex kapaċi jiddixxernu li ma Kristu veru. Għax darba kien hemm pastor u daritlu hekk suppost imsejħa l-Madonna. U dal-pastor kif talab kontra daħħa ċanfara f'isem Ġesu Kristu, din bidlet u saret ċitana tal-qed. Issa, mhix qed nitkellem fuq id-deret, il-messaġġ fuq id-deret per se, biex ngħidilkom huwa bis-serjetà, huwa serju, huwa kbir. Tgħidli ma pastor issa jekk tidillivera l-Madonna. Number one, li l-ek xeddillek ma l-Madonna tagħmel. X'ħadd iġi tgħidlek li inti hawnhekk ma kitbitulek fuq li fuq l-abjad. Se tgħidli x'ħadd iġi tgħidlek. It-tieni. Jgħin nagħmlu mod vera Marija tidher lil xi ħadd. Faċli. Arbila bil-kelma talla. Xorok norbila, emela. Marija baqgħet għaddejsa u baqgħet mara ta' ma saritx Alla. Għas Ġesu Kristu, janka kidilli Ġesu, mela kidilli Ġesu. Ngħidlu kif inti vera, kif ħankun naf li inti żgur Ġesu vera. Mhux minn kliemu Ġesu x'jgħid. Inti tiddixxerni l-verità u l-gideb mill-kelma qalbi. Meta kienet Hagen derlu Ġesu Kristu u qallu rigward l-awtorità li għandna fuq ix-xidan, kienet qallu sorry Lord, qallu mhux ħanemnek ta'. Għallu tipprovali mill-Bibja li dak li tgħid li vera. U Ġesu fil-viżjoni bissimlu għallu ibni mhux li ħantik, għallu ħantik erba' skitturi. Li dak li qed ngħidlek huwa vera fil-Bibja. U minn hemm ħareġ it-talim li sploda madwar id-dinja l-awtorità tagħna li għandna fi Kristu. Jekk il-mulej jgħidilna laqqas l-infern kollu ma jista' jgħalebna aħseb huwa demonju wieħed. Imma jekk inti ma jkollok il-Kristu, anke l-inqas demonju jibilek. Jekk ma jkollokx il-Kristu. Mek jkollok il-Kristu jisejġi l-infern kollu għax akbaru dak li hemm fina minn dak li hemm fid-dinja. Halleluja. Grazzi Ġesu. Infatti ħanedikom ħolma li kelli profetika xi meta ntqajtu intom, meta ntqajtu dil-ġimgħa. Il-bira l-ula ntqajtu intom. Inti sister meta ntqajt inti? Jemejlu? Il-bira. Tliet jemejlu kelli ħolma u I was very encouraged ħan nispiċċaw illum. Fil-ħolma rajtni li kien hemm Kristjan li sidinni ġodin id-dar. Ġodin id-dar kienet kbira, ma kienx knisja, kienet ġast jisa binja kbira da dar. U da Kristjan sidinni, ma da Kristjan kien libes ta' jisu hippie. Naqas krafijek. U bada jgħidli wkoll fuq Budda bada jsemmi li l-Budda. Budda jien. Għat l-ħija da m'għandux jaqsam da mal-Kristjanizmu, u jiena mid-dera ħatta kontra tiegħu li qed jitkellem fals. Għalli issa jaqbillek titlaq il-barra minn hawn għalli għax issa ħansejjaħ l-ikbar wieħed mill-xjaten kollha. Għalli jekk jiġi inti ma tiflaħx kontra tiegħu. U għalli ħansejjaħ u da beda jolli dejh u beda jsejjaħ. Qed niftakar issa stess fil-iskrittura ta' meta il-profeti folos bdew jsejħu lil Baal. U beda jsejjaħ l-ikbar wieħed. U jiena dak il-ħin hekk fil-ħolma rajtni. Jisni bħas meġiħan itlaq il-barra, aħjan itlaqtax, nibżal, ma jmux jiġi l-ikbar wieħed fost il-xjaten kollha. U fil-ħolma, f'daqqa waħda, il-mulej fakkarni għalli xinti tibża. Għalli sejjaħ l-ikbar wieħedin. U ma tetlu ħan sejjaħ l-ikbar wieħedin mela fil-ħolma u jiena bdejt insejjaħ l-isem ta' Ġesu. Halleluja, fil-ħolma waqt li tisejjaħ l-ikbar demonju da. U kif jiġi il-mulej taf x'jagħmilha d-dar jisu belaħħa il-dar kollha l-mulej preżenza dalla belaħtu. U da li beda jitkellem fuq Ġesu u Budda fl-istessin. Waqa sar qisu tarbija f'idejja u beda jimmanifesta. U dik il-ħolma hija konferma mal-iskrittura li m'hemm l-ebda seta tad-demonju li tista' tiflaħ kontra tiegħek jekk kien vera ta' Kristu. Halleluja. Halleluja, glorja lil mulej qaddis. Mela l-lejla, ħana naqralkom l-aħħar skrittura nitolbu. Mor fi ktib ta' Galatin. Għal kelma oħra għal
evangelist hija l-kelma messaġġiera. Mela kull min jiġi bħala messaġġier fisem Alla jew fisem il-mulej il-Vanġelu, irid jipridka il-Vanġelu tas-saltna. Amen? Waraw biex intom tarblu kull profeta, arblu kull apostlu, arblu kull pastor, arblu kull papa, kull isqof, kull saċerdotu, kull soru u kull min jgħid jiġi jitkellem xi ħaġa fisem il-mulej, arbluhom għax il-folot huma ruxma taħwa. Araw x'jagħmlu. U min ma jistħix jikdeb f'wiċċek, tistħix tgħidlu l-verità f'wiċċu. Vers 6. Dan huwa kull messaġġier li jrid jipridka il-messaġġier. Irrelevanti x'inhu t-titlu, irrelevanti taħt liema kappa ta' ministeru jaqa', ta' liema denominazzjoni hu. Vers 6 jgħid Pawlu l-Apostlu. Pawlu li ġie Malta, Pawlu li aħna nsejħulu l-missier tal-fidi tagħna. Jien nistaġeb bikom kif daqshekk mal-art bettu ja Maltin. Min sejħilkom fil-grazzja ta' Ġesu Kristu u dortu l-Evanġelu ieħor. Mhux għax hemm xi evanġelu ieħor. Imma hemm xi wħud li qegħdin iħawdukom u jridu jaqilbu l-Vanġelu ta' Kristu. U l-Vanġelu ta' Kristu dejjem jolli lil Kristu. L-ommu, l-situ, l-papa, l-pastor, jolli lil Ġesu Kristu. Imma mqarjek aħna, stess jew anġlu bis-sema. Smajta di? Mela mhux għax ċeret xi dera, u għax bdiet tiddi, u għax bdiet whatever. Ma tarbilix hijax dera, hijax viżjoni. Tarbila bil-verità, bil-kelma, dak l-una arbil tiegħek l-unika. Imma mqarjek aħna, stess jew anġlu mis-sema, iħabbrilkom evanġelu ieħor li mhuwiex dak li ħabbarnilkom aħna. Min iħabbru dak il-persuna tkun misħuta. Jista' qassis ikun misħut iva, jista' patri jkun misħut iva, tista' soru tkun misħuta iva, tista' tkun pastor misħut iva. Kif ħankun naf li wieħed huma l-misħut u l-imbierek? Arblu mill-kelma qaddisa ta' Alla. U min jgħidlek dil-Bibja ma tistax temminha, dil-Bibja ma tistax tafda, dil-Bibja mhux tajba llum, dil-Bibja issa antika. Dawn huma jgħidulek għandek red sign fuq moħħhom u qed jgħidlek jiena profeta fals. Aħrab! Halleluja. Għalhekk jien ngħidilkom issa, jekk xi ħadd jabrilkom xi ħaġa oħra għajr, dak li ġar ċevejtu ikun misħut. Illum tkellimna fuq il-profeti folots. Kif tara fil-profeti folots? Li mhumiex biss profeti, hemm għandek evanġelisti folots, għandek rajja folots, għandek għalliema folots u għandek kristjani folots. U nerġa' nfakkarkom li l-profeti folots joħorġu mill-merħla. U ħafna minnhom isiru folots għax marru telqu minn fejn Alla ħawilhom ġo dik il-knisja sana, tajba, b'saħħitha, u b'ribelljoni ma ħadux dak li riedu, rribellaw u sabu profeta fals x'imkien ieħor jekkomodhom. Minflok jiċċallenġhom jgħidu mur lura lejn darek u rranġa. Għax Alla mhux miġnun, la Alla jgħidlek hemm kien jaf li din ġejja fuqek, mela mur ikkonfrontaha, mur irranġa f'isem Ġesu Kristu. Ejja nqum bil-wifqa. Kulħadd jitlob miegħi. Dawk kollha li intom fuq Facebook, YouTube, tgħidli mamma mija passer kemm hu ibeżan il-messaġġ, ringrazzja Alla. Mhux qed naraxlek widnejk. Forsi ntarraxilek imma mhux ħanaraxilek. Kemm minnkom tgħidli passer kelli bżonn nisma' dal-messaġġ illejla? Alleluja. Kulħadd jgħid warajja issa stess, jekk inti qiegħed fuq YouTube, Facebook jew messaġġ ieħor u llum titilħaq il-Ġesu verament isir is-situ Salvatur ta' ħajtek bis-serjetà ma ta' u tittimxi wara Ġesu mhux wara l-bniedem, laqqas warajja ġifieri, wara Kristu. Għajdi talba warajja minn qalbek, jgħidlu Mr. Qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Grazzi tal-kelma qaddisa eterna tiegħek. Ġesu, fejn jien inqastek, fejn jien adbet minnek,
aħfirli nitolbok u aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. Ġesu inti s-sit tiegħi, inti s-salvatur tiegħi, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Salvani. Irrenja int mod suprem fuq ħajti u għamel minni dak li trid int. Jiena nemmen b'qalbi kollha li inti mitta lija fuq is-salib u li permess tal-mew tulqaw minn tiegħek int salvajtni. Ġesu int biss tista' salvani, int biss mitta lija fuq is-salib u int biss tista' tifdini. Illum jien ta' Ġesu Kristu u l-ebda spiritu ta' ta' ngan, ta' gideb, mandu l-ebda seta fuq ħajti. Mole għaddis grazzi li tal-limni, narbel u naraf il-verità u narbel kull ma nisma bil-kelma għaddis tijak, għal-gloria tijak missir biex inti zomni san sal-axħar mulej. Fisem Ġesu Kristu. Amen. Għatu ċabċiba kbira lil-mulej. Halleluja. Grazzi mulej jek inti lejla ijataw u għandek bżon it-talb. Nistidnukom biex inti tiġu hawnhekk għat-talb. Pija, ngħid il-daw kollha li intom fuq Facebook, YouTube, God bless you. Narawkom għada fil-ħodu, fl-10 ta' fil-ħodu. Pija u konna narawkom il-erba li ġej fil-7 u s-sib fil-7. God bless you, il-paċi ma'kom aħwa. Halleluja.